Għat-tieni darba konsekuttiva, il-Gvern temm is-sena li għaddiet b'surplus fil-finanzi pubbliċi. Ċifri uffiċjali tal-finanzi tal-Gvern għall-2017 juru li l-Kaxxa ta' Malta spiċċat minn fuq bi kważi 183 miljun euro. Dan kien l-akbar surplus li qatt ġie osservat u jsegwi s-surplus ta' 9 miljun euro li kien osservat fl-2016 u li kien l-ewwel wieħed f'35 sena. F'kummenti ma' News, il-Prim Ministru Joseph Muscat innota kif għall-ewwel darba fl-istorja pajjiżna tejjeb il-qagħda finanzjarja tiegħu minkejja li kien hemm elezzjoni ġenerali. Dan huwa fatt u punt importanti ħafna għal pajjiżna għaliex ninsabu f'sitwazzjoni fejn għat-tieni sena wara l-oħra irreġistrajna surplus, jiġifieri s-surplus ma kienx xi ħaġa ta' qabel l-elezzjoni, ma kienx xi ħaġa għal parenza mejja xi ħaġa sostenibbli bidu ta' ċiklu ġdid għal pajjiżna u fil-verità qed insaħħuh dak iċ-ċiklu nħarsu l-qudiem li kif diġà ħarġu l-ewwel figuri tal-ewwel xarejn tas-sena inkomplu mixjin f'din it-triq. Dr. Muscat qal li t-triq li qed tħalli r-riżultati hija frott id-deċiżjonijiet li dal-Gvern qed jieħu ta' kuljum. U annota li r-riżultati ma jiġux weħidhom u qal li aħbar bħal din hija mertu għal bżulija tal-poplu Malti Wawċi. Meta tqis id-deficit record li writna mill-2012 għall-2013 u l-pożizzjoni li spiċċajna bija l-2017 tejjibna l-pożizzjoni tal-Kaxxa ta' Malta b'9 biljun, jiġifieri b'500 miljun. Dan kollu jixed il-strateġija tal-Gvern li qiegħda taħdem li tkabbar l-ekonomija u għamilna dan kollu meta naqqasna it-taxxi, żidna l-pensjonijiet u hekk ħankomplu nagħmlu. Fil-fatt, minkejja li fil-leġislatura li għaddiet f'kull budget kien hemm tnaqqis fl-income tax, it-tul tal-Gvern minn din it-taxxa illum huwa 632 miljun euro aktar milli kien fl-2012. Dan juri kemm tieb it-tħul tal-ħaddiema u tan-negozji f'pajjiżna. Iċ-ċifri juru wkoll li d-dejn tal-Gvern fit-tmiem is-sena li għaddiet kien 103 miljun euro inqas milli kien is-sena ta' qabel. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna tkellem dwar l-importanza li dan is-surplus ikun sostenibbli. Gvern qiegħed mhux biss joqgħod attent għall-ispiża tiegħu imma li jdaħħal iktar ukoll imma illi iżomm is-surplus għaliex bis-surplus qiegħed jaqta' d-dejn. U iktar ma jaqta' d-dejn, iktar li tfal tagħna sa nħallulhom ġid minflok djun l-iktar ħaġa li jista' jagħti sabiħa l-Gvern għall-futur.